ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet kien hemm tnaqqis ta' ftit inqas minn 35% fl-emissjonijiet tal-gassijiet fl-arja, dan meta mqabbel mal-2015. Matul l-istess sena il-ġenerazzjoni tal-elettriku f'Malta baqgħet fl-istess ilma tas-sena ta' qabel. Mill-banda l-oħra il-pajjiż kompla jżid il-ġenerazzjoni tal-elettriku minn sorsi li jiġġeddu. Tant li fl-aħħar 4 snin l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jinnota li kienet irreġistrata żieda ta' madwar 370%. Matul is-sena li għaddiet titanqas minn 94% tal-enerġija rinnovabbli kienet iġġenerata mill-pannelli fotovoltaiċi. Is-sena li għaddiet aktar minn nofs id-domanda għall-elettriku fil-pajjiż kienet moqdija mill-interconnector. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li fl-2016 kważi terz tad-domanda għall-elettriku f'Malta tintuża fix-xhur tas-sajf għax bejn Lulju u Settembru tintuża 30% tal-ġenerazzjoni tal-elettriku. L-NSO qal li fl-2016 il-ġenerazzjoni tal-elettriku f'Malta laħqet 2,200,000 megawatt kull siegħa.